Waqt kollegament virtuali fuq il-programm Papers Can Fuq One, is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Politika Soċjali Mark Musu iċċara il-fatti dwar il-każ ta' abbuż minn benefiċċji soċjali. Musu tenna li il-każ li semma il-Prim Ministru dak ta' sentejlu kien wieħed ta' sitwazzjoni li għalija il-persuna applikat ma kienx l-istess benefiċċju li jitħallas minn dan il-Ministeru. Il-Ministeru tal-Politika Soċjali ma kienx jaf b'dan il-każ illi ġew iffaċċjati bih l-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Għaliex minħabba li dak il-każ ġie referut lill-Pulizija, il-Pulizija naturalment tortok illi inti ma tistax tagħti informazzjoni dwar dan il-każ. U qal l-istess ġara f'Settembru tas-sena l-oħra meta il-Ministeru kellu każ qudiemu. Aħna konna indunajna ċertifikati mediċi li deru li kienu falsifikati u b'dan informajna lill-Pulizija immedjatament u daw dew investigaw. L-istess il-Pulizija ta' kienar li naqlulna isma' titkellmu xejn dwar dan inkellmukom aħna meta ikun il-waqt. Sussegwentement mbagħad f'Diċembru tal-2022 il-Pulizija ġiet lura fuqna biex nwaqfu l-benefiċċju ta' 6 persuni minn dawn il-17 il-persuna li kienu deru suspettati. Irrid ngħid il-11 l-oħra kien irnexxinna nipprevenuhom u nżommuhom aħna mingħajr ma bdew jieħdu benefiċċju. Ġifieri hawnhekk qed nuri li l-proċessi tagħna jaħdmu wkoll. Intqal il-Ministeru qed jikkopera mal-Pulizija fejn anke intbagħtet lista sħiħa ta' nies li jieħdu dan il-benefiċċju. Musu tkellem ukoll dwar il-Bord Indipendenti fejn intqal li l-membri tiegħu intażlu fuq għażla tal-kompetenza tagħhom. Dan il-Bord illi jevalwa l-proċessi ħanajtek tagħna kien ippjanat li ħajsir, ma li l-Pulizija tlest l-investigazzjoni tagħha x'aħna dejjem ridna illi ma nfixklux l-investigazzjoni tal-Pulizija u l-iskop tal-Bord mhuwiex illi jinvestiga fejn jerġa' jinvestiga dak li qed jinvestiga l-Pulizija, l-iskop tal-Bord huwa illi jevalwa l-proċessi tagħna u jekk hemm forsi fejn toqgħod loopholes nuqqasijiet fejn il-proċess jista' jitjieb u jsir aħjar biex kemm jista' jkun ma jkollniex da' tip sofistikat irrid ngħid ta' abbuż